Fi 28 jum ta' ġuri xed Peter Caruana Galizia, ir-raġel ta' Daphne Caruana Galizia, li jagħmel diversi dikjarazzjonijiet xokkanti kif ukoll emozjonanti fosthom li l-gvern kien kontrihom u li għadu jħoss in-nuqqas tal-mara tiegħu sal-lum il-ġurnata. Waqt ix-xhieda tiegħu qal li f'ħajtu xejn ma preparah għal dak li ġara u għadu sal-lum il-ġurnata matul il-lejl idur ifittixa u ma jsibix hemm. Stqar li waħda mill-iktar ħaġa kera f'dan kollu kienet li Daphne Caruana Galizia ma gawditx lin-naputijiet li kienet tant ħerqana li kollha. Tkellem ukoll dwar rapporti pubblikati minn Glenn Bedingfield li hu deskriva bħala invenzjonijiet u għamel referenza għal sensiela ta' allegazzjonijiet li twettqu fil-konfronti tiegħu fosthom ritratt ma' mara oħra li wara rriżulta li kienet oħtu stess. Stqar li l-gvern kien kontrihom għal ħafna snin. U rrakkonta żmien xejn faċli għalih u għall-familja tiegħu. Peter Caruana Galizia faħħar ukoll il-ħidma ta' Keith Arno biex xuti sostni li Keith Arno kien qallu li l-aħwad Giorgio kienu qed isegwhom għax wara l-assassinju mill-investigazzjonijiet ħareġ li l-mobiles tal-eżekuturi kienu qed jimmarkaw sew fil-viċinanzi. Fuq il-pedana tal-qorti qal li Daphne Caruana Galizia flimkien ma' bina Matthew Caruana Galizia kienu qed jaħdmu fuq l-istorja tal-Electrogas u stqar li Daphne Caruana Galizia kienet iddobbat in-numru ta' Jurgen Fenech u riedet kelmu. Qal li dan kienu wara l-elezzjoni u bejn wieħed u ieħor xahar jew xarejn qabel ma nqatlet. Ix-xhud spjega li l-jum ta' qabel is-16 ta' Ottubru u flimkien mal-mara tiegħu bil-karozza tiegħu marru Open Day fil-Furjana fil-waqt li binhom Matthew Caruana Galizia kien mar bil-vettura tommu taslima. Matthew kien ħalla il-karozza barra u sfortunatament iddeċidew li jagħmlu l-bomba lil Daphne Caruana Galizia dakinhar. Qal Peter Caruana Galizia. U sostna li din tal-karozza għamel enfasi fuqha għaliex kien hemm allegazzjonijiet mill-gvern li jibnu kien kompliċi għax ħalla il-karozza barra. Tenna li binhom qatt ma kellu xi jgħid mommu. Qalli meta nqatlet il-mara tiegħu kien ix-xogħol il-belt u mar it-tifel tiegħu Andrew u qallu biex imorru l-bidnija. Intant is-surġent Joseph Gerada li kien preżenti waqt l-interrogazzjoni ta' Jurgen Fenech xehed li jiftakar li Fenech kien qal li kollox kien beda minn Keith Schembri u stqar li Keith Schembri kien talbu biex jinstab mod ieħor biex tinqatel Daphne Caruana Galizia. Xed ukoll li Jurgen Fenech kien qal li Melvin Teuma talbu 120,000 euro u meta Fenech kien staqsel li Keith Schembri dwar dan kien qallu mexxi. Gerada stqar ukoll li Jurgen Fenech qal waqt l-interrogazzjoni li huwa biddel femtu tant li ħareġ 50,000 euro minn butu biex Melvin Teuma iwaqqaf il-pjan. Fenech kien qal li Joseph Muscat kien jaf bir-rieda ta' Schembri u allega wkoll li kienet jiġi meddet minn Teuma. Ix-xhieda tas-surġent Joseph Gerada kif ukoll tal-kuntistabli Sven Sammut se tkun qed tkompli darb'oħra wara li tqajjem punt legali mill-avukati tad-difiża. Xed ukoll Matthew Mirabelli, fotografu tat-Times of Malta, li qal li kien kellem lill-kaptan Logan Wood li kien fuq id-dajsa li hu kellu jieħu r-ritratti tagħha. Dan kien qallu li jaf se jmorru lejn boatyard fi Sqallija aktar tard imma mhux dak il-lejl minħabba l-maltemp. Fis-seduta ntwerew ukoll messaġġi bejn il-partner ta' Melvin Teuma, Charmaine Zammit, u binta Cheyenne Zammit, fejn kollox jindika li dawn il-persuni kellhom idea tar-recordings. F'messaġġi minnhom Charmaine qalet lil binta li kollox kien se jkun qed jiġi solvut. Kif raġel kien ġi jakkumpanja lil Johan Cremona. Xedu wkoll Emilia Bela li taħdem ma' Melita Limited u Anthony Bonnici minn Go PLC. Ix-xhieda tagħhom irriżulta li waqt li Jurgen Fenech kien il-ħabs il-mara tiegħu irċiviet sensiela ta' telefonati ta' ftit sekondi mill-mobile tiegħu, allegatament mill-Olanda u fil-waqt li kien miżmum għand Europol.